tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin inħabbru lkom ferħ kbir illum fil-Belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija, il-Mulej. Hekk ħabbru l-anġli il-ferħ tat-twelid ta' Ġesu f'dak l-ewwel milied. Dan hu l-messaġġ li jien Isaac u Mattea qegħdin inċandru illum aħna u niċċelebraw għal darb'oħra din il-festa tant mistennija tal-milied. Kemm inkunu nistennew bil-ħerqa dan iż-żmien, kemm nippreparaw għalih u kemm naħsbu minn kmieni. Aħna tfal inkunu nistennew ħafna l-milied. Ikollna vaganzi, ikliet, parties, regali u tiżżin kull fejn tara. Imma jien, ta' tifla li jien, kultant nieqaf naħseb u ngħid, imma dan hu il-veru milied. Meta Ġesu twilet tarbija u ġie fost bnedmin, ma kellux parties u festi kif nagħmlu llum. Ommu Marija lanqas post diċenti ma sabet fejn twellet li ġkejken Ġesu tarbija. Imma fisqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. Aħseb wara kemm kellha ċans tagħmel xi parti. Dak il-lejl fil-ħemda u fil-skiet lanqas ħadd ma kien jaf x'ġara ġewwa l-ar ta' Betlehem ħlief dawk il-ftit rajja li kienu qed jiraw il-merħli tagħhom bil-lejl. Ġesu li ben ta' Alla ġie fid-dinja fi-skiet, fil-faqar u l-bot minn għajnejn in-nies kburin. Ġew jagħtuh qima u jifirħu bih l-aktar nies umli u sempliċi, safja f'qalbhom u twajbin. Dawk in-nies li Ġesu aktar il-qudiem tant kien ifaħħam u jgħid li tagħhom ma tkun is-saltna ta' Smewies. Qegħdin niċċelebraw dan il-milied eżatt fit-tmiem ta' sena speċjali. Sena li żgur tafu li fiha l-Papa ridna nażbu aktar fuq il-ħniena u l-imħabba ta' Alla lina. Kemm ġietu idea sabiħa l-Papa Franġisku li jibda din is-sena tal-Ġublew fit-8 ta' Diċembru tas-sena l-oħra fil-festa ta' tnissil bla teba ta' Marija. Din il-festa tifakkarna li meta Adam u Eva ma bdewx lil Alla u dimbu kontra tiegħu. Alla ma rridx iħalli lill-bnedmin jgħix fil-jasar tan-nub u l-bogħod minnu, għalhekk huwa għażel lill-Madonna Qaddisa u Safja biex issir omm il-feddej tagħna u tkun hi li tagħtina lil Ġesu bħala sinjal ħaj ta' kemm Alla iħobb lilna l-bnedmin. U din is-sena speċjali ġiet fit-tmiema fl-20 ta' Novembru li għadda, festa ta' Ġesu Sultan tal-ħolqien kollu. F'din il-festa niftakru li Ġesu huwa s-Sij ta' kulħadd u ħabib ta' kulħadd. U jrid li jieħu ħsiebna il-ħin kollu u jħarisna mill-ħażen. Jekk aħna noffendu lil Alla bil-ħażin tagħna, Alla jibqa' dejjem iħobbna u jwieġeb biħniena u l-imħabba tiegħu bla limitu. Għalhekk jaqbilna li dejjem inkunu ħbieb ta' Ġesu u jekk xi darba niżbaljaw, Alla jridna li dejjem induqu l-imħabba tiegħu li tfarraġna, tafrilna dejjem u timlina bit-tama. Kuljum nisimgħu b'aħbarijiet li jsewdulna qalbna, ġlied, qtil, nies imkeċċin minn pajjiżhom, insara persegwitati, nies jgħix fil-faqar u bil-ġuħ. Għalkemm nisimgħu b'dawn it-traċedji b'dan kollu, Alla jibqa' jħobb lill-bnedmin u jridilhom ħafna ġid. Mhux li kien il-bnedmin kollha jibdew jħobbu lil xulxin bl-istess mod kif iħobbna Alla, mhux li kien
kulħadd jilqa' dan il-messaġġ kieku ma jkunx hawn aktar nies li jbagħtu l-faqar, l-inġustizzja, il-ġuħ u l-miżerja fid-dinja, kieku il-bnedmin kollha jsiru jixbu lill-Alla fl-imħabba u l-ħniena. Kieku ikun hawn aktar ferħ u għena fid-dinja, kieku żgur ma jkun hawn ħadd li jbagħti iżjed u ngħixu dejjem fil-paċi. Nistħajjel li dawn in-nies preżenti jgħidulek hija toħlom Mattej għal-lejla. Veru li l-lejla daħal sewa tafux u s-soltu dal-ħin aħna tfal inkunu diġà qegħdin fil-font. Imma l-lejla m'għandniex noħolmu ta'. Imma din nippruvaw naħsbu kif jaħseb Alla. Għax Alla għandu pjanijiet u ħsibijiet sbieħ ħafna għalina l-bnedmin. Alla ma jugos xejn jara nies ibatu fid-dinja. Iżjed u iżjed meta dawn qegħdin ibatu għax ħadd ieħor qiegħed jimxi ħażin magħhom. M'għandix raġun dak li qiegħda ngħid. Mela la Isaac u lanqas jien qegħdin noħolmu u x'tassew. Jien inħoss li dan il-milied irid ikun aktar speċjali fejn kull wieħed waħda minna nippruvaw ngħixu aħjar il-ħajja tagħna bħala nsara, dan nagħmluh billi nibdew aħna stess nuru aktar imħabba u ħniena ma' dawk li niltaqgħu magħhom. Wara kollox, aħna tallimna li dak li nagħmlu mal-oħrajn inkunu qed nagħmluh ma' Ġesu stess. Sewja ġdid, sewja gdeni. Fis-sajf li għadda, fil-qudies li kien ikollna lilna tfal, sibna ħafna fuq logħbi ta' ħniena. Tafu x'inhuma logħbi ta' ħniena? Ħanfakkarkom ftit li huma. Kon bilaċċ u sqejtuni, kon bil-ġuħ u tmajtuni, kon bla ħwejjeġ u libbistuni, kont marit u ġejtu żuruni, kont fil-ħabs u ġejtu tarawni, kon barrani u l-qajtuni. Hemm ukoll affarijiet oħra tajbin li nistgħu nagħmlu biex nixbu lill-Alla fl-imħabba u l-ħniena tiegħu. Pereżempju, meta ngħaġġu parir tajjeb, nagħlmu lil minnu fl-iżball, infarġu lil xi ħadd li jkun imnikked, naħflu lil min joqqosna, nieħdu paċenza b'xi ħadd li forsi jdejjaqna u li nitolbu għal ħajjin u għal mejtin. Dan hu li jistenna minna Ġesu li ġie id-dinja biex jallimna kif għandna nħobbu tassew lill-Alla u lil xulxin. Dan iferra lil Ġesu dawn il-jiem tal-milied u s-sena kollha. Jekk nimxu hekk ma' xulxin, inbidlu d-dinja u nagħmluha ħafna aktar sabiħa. Din mhix il-ħolma tagħna l-lejla tafux. Din hija l-ħolma ta' Alla li jixtieq li aħna ninsibħu miegħu biex nibnu d-dinja isbaħ u aħjar fejn kulħadd jħossu milquh u maħbub. Ħbib tiegħi, illum hawn ħafna nies fid-dinja li jagħmlu l-ġid lill-oħrajn bħalma kien San Nikola u bħalma kienet Madre Teresa li f'Settembru li għadda ġiet iddikjarata qaddisa. Naħseb li intom ukoll li qegħdin hawn tippruvaw tagħmlu xi ħaġa ta' ġid mal-proxmu, imma dan il-ġid kollu li jsir ma tantx nisimgħu bih fuq l-aħbarijiet. Veru, aktar nisimgħu fuq affarijiet koroħ li jaqtawna qalbna. Imma Ġesu jridna li nagħmlu kuraġġ u nkomplu nagħmlu t-tajjeb għax bekk nagħmlu differenza. Ġesu jrid ikompli jitwieled f'qalb il-bniedem illum ukoll għalkemm hawn min jixtieq iwarbu. Ejjew nagħtuh kelma llum li aħna ser naħdmu id fit miegħu biex nibnu dinja aħjar u sabiex ikunu ħafna aktar dawk li jsiru jafu bih u jħobbuh. Ġesu Bambi, qabel jien u Mattea nagħlqu dawn il-ħsibijiet tagħna, nitolbok biex timlilna qalbna bil-feħ veru tiegħek li jiġi mill-ġid li aħna nagħmlu lill-oħrajn meta nifqu magħhom fil-bżonnijiet tagħhom. Erġa' twielef f'qalbna Ġesu
u fi qlub tal-bnedmin ta' rida tajba biex kif simna aktar matul din is-sena tal-ħnina flimkien miegħek nibnu dinja li fiha tispikka aktar l-imħabba u l-ħnina kbira tiegħek mal-bnedmin kollha. Bambin Ġesu, nitolbok titfal ħarsa ħelwa tiegħek fuqna l-koll. Birek il-morda u l-irdaw kollha li għaddejjin minn xi tbatija. Għamel li jsibu min iħobbhom. Birek il-familja tagħna, l-itfal u l-żgħażagħ kollha ħalli jikbru fl-imħabba tagħhom lejk. Birek lis-saċerdoti u lill-katekisti u l-irdaw kollha li jixtiequlna l-ġid. Birek il-parroċċa tagħna ħalli tkun familja waħda fejn int o Ġesu titwieled u ssaltan fil-qlub tagħna. Viva Ġesu Bambin! U daka l-applaus minn għal dika il-prika li aħna nsejdu la tradizzjoni tat-tifel mawtija l-inna din id-darba minn Isaac Bonello u Mattia Spiteri mill-parroċċa ta' Siġġiewi fil-kappella tal-Providenza. Franzare tikom it-tislima tiegħu fil-waqt li naturalment nawguralkom ukoll is-sena l-ġdida. Natu bidu għal dina il-quddisa li sattati bidu għal dina il-ġurnata propju dedikata hawnhekk permezz tal-innu ninġabru nsara mill-membri tal-kol Sinema kollha ta' Ħalsafi. Se jiċċelebraw din il-quddisa Monsignor Arċisqof Charles Jude Xikluna u kol se jkun hemm miegħu Fader Martin Mikallef, direttur ta' din id-dar, Fader George Buttigieg li huwa tal-konventwali, Fader Monsignor Charles Cordina u anki Fader Lino Cardona u kol se jkunu assistiti minn żewġ diakni Patri Ramon Farrugia u Patri Clive Camilleri Franġiskani. Naturalment se jkun ukoll preżenza ta' ċerimonier ta' Monsignor Arċisqof tal-Arċidjoċesi Fader Michael Buġeja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Natu is-sena tajba lil xulxin u lit-telespettaturi kollha tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali f'dan l-ewwel jum tas-sena 2017. Fil-bidu ta' din il-quddisa dan l-ewwel jum tas-sena niftakru fit-talba sabiħa li għallimna San George Preka. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. U għalhekk ejjew narfu ħtijietna biex nittejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtinna triq tas-sema, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. U li Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu,
Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid li l-imqazza Marija ssir omm ibnek u tibqa' verġni u hekk offrejt lil bnedmin kollha l-liġi ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamil li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem il-Mosè u qallu, kellem lil Aaron u lil uliedu u għejdilhom. Meta tbirku l-ulied Iżrael hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bl-imħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħulu ismi fuq ulied Iżrael u jiena imberikhom il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art riqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Dik kienet Spor Lorenza Bort, superjur ta' Sojta din id-dar li qarat l-ewwel qari t-tieni qari se nqara minn Nadine Camilleri Cassiano li hija l-amministratriċi ta' din id-dar. Ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Galattin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat il-libnu, imwielet minn marra, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna, jgħajjat, Abba, missier, u hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben, u jekk iben werriet ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem il-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan,
bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex it-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Wara li smajna il-qari tal-Vanġelu, issa naturalment nisimu il-kelma ta' Monsignor Arċisqof, propju relatata kemm mal-Vanġelu u anki naturalment ma' din il-festa li qed organizzata llum Marija Alla. Il-Madonna ma naħsibx li kienet qed tistenna li kif jitwieled Ġesu ftit wara ikollha l-ewwel żjara ta' xi mistednin. Għaliex ir-rajja kienu mistednin mill-anġli biex imorru ħajaraw is-Salvatur. L-anġli hekk qalulhom inħabbrulkom ferħ kbir. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur. U dan huwa s-sinjal issibu tarbija imgeżura f'maxtura. Semgħu wkoll l-anġli jannu din l-anja sabiħa. Kif fakrunna wkoll iż-żewġ żgħażagħ li għamlu ir-riflessjoni sabiħa fil-bidu ta' din il-qudiesa. L-anġli għannew glorja l-Alla, floli ta' smewiet u paċi fl-art. Lil-bnedmin li Alla jħobb ħafna, lil-bnedmin ta' rieda tajba. Illum fl-ewwel jum tas-sena nixtiequ nofru l-istess anja tal-anġli, nagħtu glorja lill-Alla fis-smewiet u nitolbu fuqna id-don sabiħ tal-paċi. Paċi fl-art. Jekk intom tinnutaw ritratti li ġew pubblikati tal-presepju sabiħ li l-Gvern Malti tal il-Papa biex ikun fi pjazza San Pietru dawn il-ġrani il-dussija tiegħu l-Papa mar iżuru il-bieraħ fil-għaxija. Manuel Grek, l-artist bravu Awċi, għamel anġlu wara l-Madonna u San Giuseppu u l-Bambin u fidejn l-anġlu hemm biċċa drab u fuqha dawn il-kelmiet bil-Malti paċi fl-art. Ngħid jiena min jaqrom taf inti hemmhekk imorru in-nies mid-dinja kollha. Paċi naħseb jiena min jaf Italjan jifhimha, imma fl-art, paċi fl-art. Dan l-awgurju bl-ilsien tagħna fil-qalba tal-Kattoliċeżimu f'din il-pjazza li minna jgħaddu ħafna nies u li tkun fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali madwar id-dinja. Dan il-messaġġ huwa messaġġ mhux biss attwali imma urġenti. Il-Papa bħallum jagħmel messaġġ għal jum il-paċi. Il-bieraħ fil-quddiesa li għamilt fil-konkatedral ta' San Ġwan semmej dan il-messaġġ tal-Papa li fih jitkellem fuq in-non violenza li aħna l-insara u n-nies ta' rieda tajba fil-kliem tagħna fil-mod kif nitrattaw il-xulxin għad ma nirrispondu għal violenza bil-violenza. Kelma jibsa għad ma nirrispondu għab kelma jibsa. Anqas jekk aħna nkunu vittmi tal-kalunja,
Imma il-Papa jitkellem ukoll fuq il-familja bħala l-ewwel skola fejn aħna nitalmu naħfru tassew lil xulxin. Infatti, jitlob il-Papa Franġisku biex fil-familji tagħna jonqos il-kliem ibes, tonqos ukoll il-vjolenza domestika u l-abbużi jgħid. Għaliex jekk iż-żgħażagħ tagħna fil-familja jitilgħu f'ambjent vjolenti, kif se jġibu ruhom fis-soċjetà? Illum iltqajna b'din l-Ewkaristija li tibda l-ġurnata fl-ewwel ta' Jannar 2017 maratona ta' solidarjetà ma' did-dar għażiża, id-dar tal-Providenza. Kif naf żgur li jfakkarkom Father Martin, hawnhekk jgħixu 110 residenti. U għamilna kalkolu żgħir li għal kull resident hemm bżonn jintefqu meta inti tot l-ispejjeż kollha u tqis li inti trid tagħmel esperjenza sabiħa għal daw ir-residenti. Kull resident għandu bżonn 100 euro kuljum. 100 euro kuljum. U allura jiena nixtieq ħafna l-ispejjeż huma kbar, perswas li l-Providenza ta' Alla se tkun kbira u l-Providenza ta' Alla se tinqeda wkoll bil-qalb kbira tal-Maltin u l-Awċin. Meta tgħidu ara nġabbru 100 euro. 100 euro jfisser l-ispejjeż li hemm bżonn biex resident jgħix ġurnata hawnhekk. U aħna għandna 110. Immaġinaw bil-100 euro kuljum. U naqriżiet ukoll għax verament huwa 109 kuljum. Jiena nirringrazzja lil Maltin u l-Awċin tal-ġenerożità. Din hija opra li bdija il-maħbub u mibki Monsinjur Michela Zoppardi 50 sena ilu u għandna bżonn inkompluha. Imma għandna bżonn inkomplu l-inizjattivi li qed tagħmel is-soċjetà ċivili, il-Gvern Malti wkoll biex dawn ħutna li jistgħu jgħixu fil-komunitajiet lokali jkunu jistgħu jagħmlu hekk. U kif tafu hemm djar ġodda li qed jinfetħu biex anke il-persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu fil-komunità. Jiena nirringrazzja wkoll lil ħaddiema imma nirringrazzja wkoll lil min iħaddem in-nies b'diżabilità. Għaliex in-nies b'diżabilità għandhom ukoll abilitajiet li jgħalmuna ħafna. Aħna bdejna 6 xhur importanti fl-istorja ta' pajjiżna llum għaliex il-Gvern Malti millum jieħu l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Minn dan il-post li huwa monument tal-kultura tal-ħajja. Minn hawnhekk fiċ-ċokon tagħna aħna Maltin u l-Awċin nagħtu messaġġ lill-Ewropa kollha fuq id-dinjità ta' kull wieħed u waħda minna huma min huma, għandhom liema abilitajiet għandhom. U f'din il-ġurnata li fiha wkoll Malta u l-Gvern ta' Malta jieħu l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, nawguraw li dawn il-valuri favur il-ħajja, favur id-dinjità tal-persuni ikunu messaġġ ukoll ta' faraġġ u ta' kuraġġ għall-Ewropa kollha. Aħna nibqgħu niftakru fit-tislima tal-Anġli, fil-jum tal-Miliet, glorja l-Alla, floli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Il-paċi titwielet fil-qalb ta' kull bniedem, bħalma l-vjolenza titwielet fil-qalb ta' kull bniedem. Ejjew naħdmu biex din is-sena li bdejna u fil-kumplament ta' ħajjitna. Fil-qalb tagħna ikun hemm ħsibijiet ta' paċi biex nerġa' nikkwota lil San George Preka, ġid lil kulħadd, deni lil ħadd.
Mill-qalbi nawgura lil kulħadd, il-residenti, lil-carers, lill-istaff, lil kull min qed jismana u jsegwina sena mimlija barka u risq. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Inrodulek ħajr missier taħlina li dejjem u rejt magħna u tal-li tmexxina dejjem b'kull grazzja tiegħek. Aħna nħarsu l-qudiem nitolbuk tħeġġiġna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u tisma' it-talb umli tagħna. Missier, għati jislim lill-Knisja tiegħek biex tkun għall-bnedmin kollha sinjal tal-għaqda u tal-ftehim. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, nissel sens kbir ta' rispett fost il-bnedmin kollha tad-dinja lejn xulxin u lejn il-ħolqien kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, kun ma dawk li qed jgħixu mifrudin minn ħuthom biex b'qalbhom kollha ifittxu ineħħu tfixkil għall-għaqda bejnietom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għati s-saħħa lil-morda kollha, il-paċenzja u l-għajnuna lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, kun mal-poplu Sirjan f'dawn iż-żminijiet ta' tbatija. Għatih il-paċi u slim biex ikun jista' jgħix fil-ħelsien skont id-dinjità li inti tagħti lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għat-talb ta' Alla, għati lilna l-koll il-qawwa u l-kuraġġ li nfittxu dejjem dak li jaqadna bħala il-familja waħda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Llum hija l-festa tal-Mama ta' Ġesu, għalhekk inselmula billi nitolbu flimkien slim għalik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. U Alla qaddisu ħanin, isma' dawn it-talbiet tagħna u ħeġġiġna biex minn issa u żmien li ġej bħal Omna Marija u għat-talb tagħha infittxu l-ewwel dak li trid minna inti u jkun jistoqilna sliem ta' dejjem tiegħek bi Kristu Sidna. Propju wara il-qraw it-talbiet tal-komunità, Missur Karrajt li huwa l-station manager tal-Radio RTK, propju aħna issa wasalna għal żmien tal-offerti fejn jiġu offruti l-offerti tal-ħobs u l-inbit. Ma' kwal din l-offerta tistgħu wkoll tagħmlu intom eżis semmija l-offerta personali tagħkom. Alla
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel aħna u niċċelebraw il-festa tal-imqazza Alla, inħossu l-fer tal-grazzja li int tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Unfaħruk, inberkuk, unxandru l-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbuk tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar ukoll mulej fħutna raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, mod speċjali benefatturi ta' din id-dar. Daħħalhom mulej quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek
Ħenna lina l-koll nitolbuk waqt lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, għal-arrus tagħha San Ġusep, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna għal ma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fej. Fil-waqt li issa qed jitqarbnu kemm Arċisqof anki l-saċerdoti konċelebranti, dawk preżenti qegħdin jitħejjew biex huma wkoll jersqu jirċievu l-Ġesu Ewkaristia, mument li anki intom eżis telespettaturi eżis semija tistgħu wkoll tagħmlu dan il-mument itqarbina tax-xewqa. Fakkarkom inni il-membri mill-Kors Immakola qed jannimaw din il-qudisa bil-kant ta' għanijiet adattati u issa nisimgħu O Holy Night. Savior's birth.
il-kariga li kienet tat lill-Anġlu Gabriel, Ġesu bħala bniedem niżel fostna. Marija hija Alla u l-koll, u għalhekk Omla Marija bl-interċessjoni tiegħek idħol għalina u lidek quddiem ibnek Ġesu biex ibiet minna kull ħsara fir-ruħu l-ġisem waqt li ntolbuh jagħtina dak meħtieġ. Hemmhekk smajna innu tradizzjonali Malti ninni la dik biex iżjed. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-Mqadsa Marija dejjem Verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja. Bi Kristu Sidna. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lilek, Eċċellenza, Monsignor Arċisqof. Li issa għamilta appuntament annwali li tiġi tibda s-sena bil-qudiesa fid-Dar tal-Providenza, nirringrazzjawk mill-qalb, nirringrazzjawk ukoll tal-appoġġ li dejjem tatina matul is-sena. Nieħu l-okkażjoni wkoll biex nifraħ lil Sister Ġeżwina lil-lum tagħlaq il-birthday ukoll. Nawgurawla. U l-Dr. Grek ukoll li għati servizz lid-dar. Prosit ukoll. Nawgurawlu wkoll. Nawgurawlu. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-poplu Malti Wawċi għal kontribuzzjonijiet li se jkun qed jagħti llum biex niġbru l-fondi tant meħtieġa kif semma wkoll Monsignor Arċisqof, l-ispejjeż biex titmexxa din id-dar huma kbar u għalhekk napprezzaw kull għajnuna żgħira kemm iż-żgħira, kbira kemm kbira mingħand kulħadd. Nirringrazzjakom mill-qalb. U qabel nispiċċaw nagħtu rigal ċkejken it-tfal mis-siġġiewi li jagħmlulna il-priedka tal-lum u ħantuhom rigal li jfakkarhom f'San Nikola. Santa Claus, mhux hekk San Nikola. Għammek jagħti rigal xkejken tal-okkazjoni tal-priedka li propju għamlu din id-dar tal-Providenza, infakkarkom kienu iż-żewġ tfal parroċċja tas-Siġġiewi Isaac Bonello u Matteas. Il-mulej ma'kom. Alla għajnu bidu ta' kull barka, jagħtikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawwarkom bil-barka u jħarriskom u jżommkom qawwin u sħaħ matul is-sena kollha. Amen. Iwattaqkom fil-fidi, iqawwikom fit-tama u jagħtikom imħabba b'sabar qaddis sal-aħħar. Amen. Imexxi l-ħajja u l-emiltakom fis-sliem, jisma' t-talb tagħkom hawn u kullimkien u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Niroddu ħajden.
U ek temmejna il-Quddisa mill-Kappella tad-Dar ta' Providenza, il-Quddisa li propju ta' bidu għal din il-ġurnata ta' maratona għal ġbir ta' fondi biex din id-dar organizzata mill-RTK for Charity. Franzara, selmilkom u mill-ġdid fisem it-tekniċi kollha u l-Kamra Persons nawgurawlkom is-sena it-tajba.